Is-26 ta' Lulju 1962, 60 sena ilu ħalla din id-dinja l-ewwel qaddis Malti San George Preka. Il-legat ta' San George Preka għadu ħajsallum il-ġurnata permezz tas-soċjetà tal-mużew li huwa beda f'pajjiżna u li imbagħad infirxet lil minn ġdudna. Il-membru tas-soċjetà tal-mużew Johan Tabone isemmi l-importanza li għandu it-tagħlim fil-ħidma tal-mużew. La dubju ta' xejn dan l-iktar li jidher huwa fis-soċjetà tal-mużew li ħalla San George Preka stess. Fil-ħidma tagħha ta' kuljum sew Malta u sew anke barra minn Malta. Mod speċjali t-tagħlim San George Preka din kienet xi ħaġa qawwija ħafna jew kbira ħafna lih li jipprova jwassal lil Ġesu ħanejdu hekk lil kulħadd, sew miż-żgħar sew anke lil kbar. San George Preka mit fleta ta' 82 sena u fl-aħħar ta' ħajtu ħalla s-soċjetà tal-mużew fidej Eugenio Borg, l-ewwel Superjur Ġenerali tas-soċjetà. Fl-aħħar ta' ħajtu San George Preka bierek lis-soċjetà tal-mużew. Propju fl-aħħar sija Dun George ta' li propju jkun hemm dan ġeġeħ deħ fejn bierek ukoll is-soċjetà Mużew Mina. Storja tgħidilna wkoll Dun George tant kellu din l-imħabba lejn Ġesu li fl-aħħar ħinijiet ta' ħajtu kien ħanejdlek meta jkun f'sensieħ jaqra propju l-iskrittura. Ġifieri dawn kienu l-aħħar mumenti tiegħu imdawwar ma' Ġesu u l-membri tas-soċjetà tal-mużew. 60 sena wara l-mowt tal-ewwel qaddis Malti, il-legat tal-fundatur tal-mużew għadu b'saħħtu bis-soċjetà taħdem mhux biss f'Malta, iżda wkoll madwar id-dinja, fl-Awstralja, fl-Albanija, fir-Renju Unit, il-Polonja, il-Peru u Kuba. Bis-soċjetà qed tkompli taħdem biex tifrex ħidmietha f'aktar pajjiżi.